Mela, għaliex kellna wkoll xi problemi tal-streaming jidher li issa solvejnihom. Għadha kemm intemmet l-ewwel sprint race li kellna fl-istorja tal-Formula 1, sprint race li intrabħet minn Max Verstappen fuq Sir Lewis Hamilton u Valtteri Bottas, prattikament l-ordni mhux li nbidel xi ħafna. Għalkemm irdu ngħidu li l-Max kellu tellieqa tajba ħafna, kellu tluq tajjeb ħafna u mbagħad ħarab fid-distanza. Biss iktar mill-riżultat, iktar forsi xtaqt ngħid tiegħi fuq x'inhija l-opinjoni tiegħi fuq din it-telqa sprint li għadna kemm rajna wara ħafna pjanijiet min-naħa tal-Emalma, diskors, ifhem, u esperiment ta' li għandu potenzjal biex nikkwota lil David Croft, il-kommentatur ta' Sky F1, il għaliex rajna azzjoni ukoll, mhux se nsemmi xejn, rajna tluq ta' Verstappen, rajna tluq eccellenti ta' Alonso, rajna ukoll incident li involva Sergio Perez, fil-fatt spiċċa mill-DNF u għada ser ikollu jibda mill-aħħar pożizzjoni. Incident ieħor li involva l-Carlos Sainz li irna xillu jaqbes numru ta' karozzi sakemm ukoll għada ser jibda ma' 12 pożizzjoni, biss se ngħidu li dan huwa esperiment li fil-ferma tiegħi nixtieq nara iżjed minnu, nixtieq nara iżjed ukoll dwaru qabel ma nkun nista' nagħmel ġudizzju finali u fuq dan l-aspett naħseb li l-Grand Prix ta' l-Italja li ser ikollna ġewwa Monza se tkun it-tinjat ta' din sprint race, żgur mhux forsi se tkun tista' tajt ħafna fuq dan l-aspett. Nagħtu wkoll ħarsa lejn il-riżultati li kellna, Leclerc żamm ir-raba' post, biss wara mbagħad kellna ż-żewġ sewwieqa tal-McLaren Lando Norris u Daniel Ricciardo li fil-ferma tiegħi naħseb li għandna nkunu sodisfatti is-supporters tal-McLaren b'dan ir-riżultat. Miġġub iż-żewġ sewwieqa Papaja Alonso għamiltlu inkredibbli voldiri fast starter ta' denju tal-ikbar ġanalezi. U dal-isforz ta' Alonso li rajnuh ukoll ħin minnhom qabel is-sewwieqa tal-McLaren ġie premjati għaliex issa għada ħajibda mis-seba' pożizzjoni b'Sebastian Vettel wara fit minn pożizzjoni bravu wkoll liċċin kulli irnexxielu anke forsi uża l-esperjenza tiegħu biex iżomm pożizzjoni għolja għatluq. George Russell id-disa, Esteban Ocon l-10, il-Williams iżżomm posta mal-ewwel 10 wara l-kwalifiki enormi li kellu Russell u hawnhekk nixtieq nagħmel appell l-kbir tal-Mercedes Toto Wolff tuħ dak is-siġġu, tuħ dak is-siġġu, tuħ dak is-siġġu għax Russell jixraqlu once inżid tuħ dak is-siġġu qabel ma eventwalment ukoll il-sewwieq tal-Ingliż jieħdulkom xi ħadd ieħor għalkemm nafu wkoll illi attwalment Russell jinsab fuq il-kodba tal-Mercedes. Issa naraw se jiġri għadax il-punti wara kollox il-kbar jintrebħu għada llum Verstappen ħadd 3 punti 2 għal Hamilton u 1 għal Bottas biss it-telqa prinċipali ħatkun għada l-daqstant għada hija tellieqa oħra. Biss biex nagħlqu ukoll dan il-video qasir l-sprint race hija xi ħaġa li nixtieq li nerġgħu nagħtu ċans naraw f'Monza kif se tmur u mbagħad forsi minn hemm nistgħu nagħmlu wkoll l-ewwel ġudizzji biss u esperiment illi f'Silverstone jidher li rnexxa. Jiena llum se naqaf hawnhekk għalissa però il għaliex il-lejla għal ħabta tal-11:30 nerġa' nidħol b'intervent ieħor qasir li d-darba jirrigwarda l-ewwel logħba ta' ħbiberija li Inter ser ikollna ma' Lugano għal ħabta l-logħba tibda f'8:30 Valderi pressa poco noħroġ live fil-11:30 jekk le bħalma se jiġri s-soltu mbagħad taraw fuq l-istazzjon ta' YouTube billi nħeġġeġkom ukoll biex tinkitbu hemmhekk ukoll biex jekk titilfu l-live u mbagħad tkunu tistgħu taraw il-videos li noħroġ delay. Kif tassu minn dan kollu bħalma dejjem ngħidilkom jiena għamlu li xjaten tridu. Jiena għalissa nieqaf hawnhekk nitkellmu iżjed tard il-lejla bil-logħba Lugano Inter u ovvjament għadha l-video ta' analiżi li rigwarda t-tiġrija ta' Silverstone. Nisperaw li l-McLaren inkomplu ntellaw il-punti bħan nies ukoll biex eventwalment inġibu nkomplu nżommu t-tielet posta tattant qabel ma nagħlaq jidher li George Russell laqgħa xi penalità qed jibgħatilna hawnhekk Kyle u grazzi wkoll tal-messaġġ li ta' l-ordni tatlu insomma għal din it-tellieqa noħroġ sija u nofs qabel it-tellieqa tibda fl-4 fis-satej u nofs noħorġu
il-video blordni ta' tluq. Jiena l-sa naqaf hawnhekk ħudu ħsieb u l-kumplament tas-serata tajba.